Żewġ persuni spiċċaw rikoverati fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex wara li tard it-tlieta fil-għaxija faqqet ġlieda kbira fi Pjazza San Franġisk. Jidher li ġlieda seħħet tal-ħabta tal-10:15 u meta waslu l-pulizija sabu raġel ta' 44 sena li jgħix ir-Rabat bi ġrieħi gravi f'rasu. Dan l-individwu kien informa lill-pulizija li ġie aggredit b'nies jirrakkuntaw kif qamet kommozzjoni kbira fiż-żona meta raw is-siġġijiet itiru u n-nies jiġu fl-idejn. Ftit ta' sekondi wara l-istess grupp ta' nies li huma kollha ta' nazzjonalità barranija niżlu l-imġar propju sa fejn jidħol il-vapur tal-Gozo Channel dan kif saqu b'żewġ karozzi wara raġel ieħor u hemm aggredewh bla stul embubi. Fl-imġar waslu l-pulizija u ambulanza li assistew lil vittma u persuna oħra li huwa żagħżugħ ta' 23 sena. Jirriżulta li r-raġel li ġie aggredit fir-Rabat u l-ieħor li ġie aggredit fl-imġar it-tnejn sofrew feriti gravi. Il-pulizija għadha qed tinvestiga d-dinamika ta' dan il-każ għalkemm sorsi qed jindikaw li l-argument kien bejn żewġ gruppi ta' Sirjani.